Il-gvern fil-Finlandja jappella lill-poplu tiegħu biex iqatta' inqas ħin fis-sawna u jbaxx it-temperaturi fid-djar biex jiġi limitat l-użu tal-enerġija f'dan il-pajjiż li huwa fost l-aktar pajjiżi li jaraw kesħa fl-Ewropa. Dan il-pajjiż jingħaqad ma' ħafna pajjiżi oħra Ewropej li qed jaffaċċjaw problemi serji tal-provvista tal-enerġija. Il-Finlandja hija fost il-pajjiżi li ntlaqtu mid-deċiżjoni tar-Russja li taqtalhom il-provvista tal-gass minħabba l-kunflitt tar-Russja mal-Punent li ma waqfien tal-provvista huwa raġuni wara żieda qawwija fil-prezz tal-enerġija madwar l-Ewropa. Il-gvern Finlandiż se jtella kampanja għax-xitwa mmirata biex il-familji naqsu l-użu tal-enerġija tagħhom. Dan ifisser li l-gvern se jkun qed jappella wkoll biex il-poplu Finlandiż inaqqas il-ħin mill-użu ta' affarijiet elettroniċi u jsuq b'inqas veloċità biex juża inqas petrol. Il-Finlandja mhuwiex iżolat fl-impenn biex jonqos l-użu tal-enerġija minħabba l-prezzijiet għoljin. Fil-fatt f'Lulju li għadda permezz ta' qbil fil-Kummissjoni Ewropea, il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea se jnaqsu l-użu tal-gass tagħhom bi 15%. Minkejja dan Malta ġiet eżenta minn dan il-qbil. Intant fir-Renju Unit il-familji u n-negozji qed iħabbtu wiċċhom ma' kontijiet tad-dawl għoljin u qed issir aktar reali l-eventwalità li l-provvista tad-dawl jinqata' fix-xitwa meta l-poplu Brittaniku jkollu bżonn l-enerġija biex isaħħan id-djar. Fil-fatt ir-regolatur tal-enerġija tar-Renju Unit Ofgem qal li l-konsumaturi Brittaniċi f'Ottubru se jkollhom iħallsu aktar minn 4,200 euro fis-sena f'kontijiet meta mqabbel ma' ftit inqas minn 2,000 euro li qed iħallsu bħalissa. Skont estimi dan ifisser li sa jannar li ġej nofs il-popolazzjoni tar-Renju Unit se tħallas 10% tal-paga tagħha f'kontijiet tal-enerġija.